Sistema aktar ġusta u demokratika. Kliem il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli li l-ġimgħa filgħodu varat mezz ġdid kif l-NGOs jistgħu japplikaw għall-għajnuna finanzjarja mill-fond tal-kofinanzjament. Meta l-NGOs japplikaw b'suċċess għal fondi Ewropej, normalment jingħataw madwar 80% tal-ispiża totali u għaldaqstant fl-aħħar snin twaqqaf il-fond tal-kofinanzjament biex jagħmel tajjeb għall-bqija. Iżda sal-lum il-proċess biex naqdiet volontarji jibbenefikaw minnu kien wieħed twil u burokratiku. Permezz tas sistema l-ġdida, l-applikazzjoni tista' ssir online fi kwalunkwe ħin tal-ġurnata. Fi kliem id-Direttur tal-Affarijiet Ewropej fih dan l-istess Ministeru Brahim Farrugia, din se toffri konvenjenza kbira fil-waqt li żżid it-trasparenza. Għandek iktar aċċessibilità through the EID system, l-informazzjoni tagħhom ħakkun qiegħda tiġi rekordjata lill-persuni ddaħħal id-dettall. Hija wkoll sistema fejn għandha interaction. Jiġifieri jekk ħaddaħħal dettall, din ħaturik mill-ewwel jekk hemm xi ħaġa nieqsa jew le. U fl-istess ħin l-iktar ħaġa importanti ma li sottomissjoni issir di ħattik estimated amount kemm taħseb li se tieħu mir-request tiegħek. Il-Ministru Dalli fissret kif dan kollu huwa parti minn żewġ eżerċizzji bris l-NGOs f'pajjiżna, propju riforma fil-liġi li tirregolhom u l-introduzzjoni ta' NGO hubs li jipprovdu l-ispazju u r-riżorsi tant meħtieġa mill-laqdiet volontarji.